Il-kap eżekuttiv tal-Malta Chamber of SMEs Abigail Ġus-Mamo qalet li negozji Maltin jinsabu on high alert minħabba reputazzjoni li pajjiżna għandu quddiem l-iskandi li ħarġu taħt gvern laburista. Daqqalitu waqt il-programm ta' Indrot Support is-Sibt filgħodu fejn qalet li n-negozji żaru medji spiċċaw isibuha ferm iktar diffiċli minn qatt qabel li jmexxu l quddiem in-negozji tagħhom f'pajjiżna. Il-fatt li Malta għadha għaddejja minn daw il-burraxki it's a never-ending story l-lum il-ġurnata l-ħin kollu għaddejjin. Għadna ovvjament taħt il-lenti, għadna reputazzjoni delikata ħafna daw l-affarijiet kollha. Ġus-Mamo qalet li l-professjonisti Maltin spiċċaw arkub tihom. Illum il-ġurnata anke l-professjonisti, l-accountants tagħna, l-awdituri tagħna, in-notara, daw illum il-ġurnata l-avukati Edin kulħadd on high alert ma jmorx inqala xi ħaġa. Stariġ tal-Eurobarometer kien wera li negozji żaru medji f'Malta huma mħassbin bil-livell ta' korruzzjoni u naqqas ta' governanza tajba u huma l-iktar żewġ kwistjonijiet li jixtiequ li l-gvern jindirizza. Dan apparti li qed jappellaw lill-gvern sabiex jagħti indikazzjoni ċara ta' fejn irid jieħu l-ekonomija u kif irid li jsir dan. Fl-isfond li 80% ta' negozji iħossu li Malta mixja fid-direzzjoni l-ħażina.